Matul dawn il-jumej waqt il-konferenza tal-OSCE ġew diskussi fiktar dettal żewġ temi prinċipali l-ugwaljanza bejn is-sessi u l-libertà tal-espressjoni fil-medja. Id-Deputat Prim Ministru u Chairperson tal-OSCE Ian Burch tkellem dwar kif 20 sena ilu ġie adottat pjan ta' azzjoni dwar il-promozzjoni tal-ugwaljanza bejn is-sessi fil-laqgħa ministerjali tal-OSCE u minn dakinhar law sar ħafna progress f'diversi pajjiżi msieħba f'din l-organizzazzjoni. Irrimarka li bħala mexxejja jeħtieġ li jitħarsu id-drittijiet tan-nisa u qal li bħala OSCE din l-organizzazzjoni għandha tipprovdi l-għodda kollha possibbli biex in-nisa ikunu ugwali daqs l-irġiel. Ma naqas li jirreferi għal ħidma li twettaq il-Gvern Malti f'dan is-settur semma l-approvazzjoni unanima mill-Parlament meta ġiet introdotta il-liġi dwar il-femiċidju f'Malta kif ukoll inizjattivi li tisiru brabta mal-vjolenza domestika. Sanittant flaqa oħra li saret fil-marġini tal-OSCE kienet diskussa il-libertà tal-espressjoni u t-tisħiħ ta' drittijiet tal-ġurnalisti. Id-Deputat Prim Ministru qal li Malta qed tibbenefika mill-esperti u l-appoġġ tal-OSCE f'dan il-qasam tant li l-għajnuna mogħtija minn din l-organizzazzjoni waslet biex pajjiżna kompla jirriforma il-liġijiet li għandhom x'jaqsmu għal-medja u l-ġurnalisti. Soqsna li f'dan l-isfond il-preżenza Maltija tal-OSCE poġġiet dan is-suġġett fuq l-aġenda tal-laqgħa ministerjali ta' din is-sena u ngħatat priorità fix-xhur li għaddew biex tippromovi l-ħtieġa ta' protezzjoni lil ġurnalisti. Irringrazzja l-rappreżentanti tal-ġurnalisti u s-soċjetà ċivili li qed jikkontribwixxu fid-diskussjoni dwar dan is-suġġett biex isiru r-riformi ħtieġa f'Malta. Dr. Burch qal li bħala ċer tal-OSCE ma jistax jinjora it-teddid li jiffaċċjaw ġurnalisti f'diversi pajjiżi madwar id-dinja. Id-Deputat Prim Ministru temm jgħid li bid-dialogu, il-kooperazzjoni u l-impenn għal kontabilta jista' jkollna ġurnaliżmu ħieles u li jirrispetta il-prinċipji demokratiċi.